L-ex-kap tal-Partit Nazzjonalista fetħela kontra l-Ave Malta fil-jum li fih kellu jibda jinstema il-libel li fetaħ kontrija. Is-sit tal-Ave Malta sal-lum huwa Chris Peregin, l-istrateġist ewlieni ta' Bernard Grech. Dan wara li Peregin ma bieħx l-isma tiegħu f'dan is-sit elettroniku anke kwiet mod ieħor. Skont delija tal-Ave Malta iridu jibqgħu jitfgħu it-tajn kontra tiegħu. Fuq il-paġna tiegħu fuq Facebook kiteb li l-erba' filgħodu kellu l-ewwel seduta l-qorti fil-libell li fetaħ kontra l-ġurnalist Julien Bonnici u l-Ave Malta iżda dawn ma telawx quddiem il-qorti. L-ex-kap nazzjonalista spjega li jidher li tal-Ave Malta għadhom ma ġewx formalment notifikati bil-kawża però jafu li hemm il-kawża. Dalija qal li dan ifisser li għalkemm jafu li jridu jitilgħu biex jiddefendu l-allegazzjonijiet tagħhom fil-konfront tiegħu qegħdin jilagħbu għalħin. Ma marrux jiġbru l-posta reġistrata biex ma jiġux il-qorti biex flok toħroġ il-verità jibqgħu jitfgħu it-tajn. Dik serjetà, qal Adrien Delija f'kumment li jkompli juri fid-der għaliex il-ħatra ta' Peregin ħolqot ċertu skumdità fil-Partit Nazzjonalista. Dan għax Peregin kien wieħed mill-iktar li uża l-għodda tiegħu biex Adrien Delija jitneħħa minn kap tal-Partit Nazzjonalista u minn floku jitpoġġa Bernard Grech. Delija tiċħat l-allegazzjonijiet li fuqhom infetaħ libel wara rapport tal-Ave Malta. Skont ir-rapport tas-sit li fetaħ Peregin, Delija kien f'kuntatt dirett ma' Jorgen Fenek waqt dibattitu parlamentari wara li sar magħruf li Fenek huwa s-sit tal-kumpanija 17 Black.